بارتنا فلمكين مولاي كلمتك مقدسة فالبوحدة لينا قد بالجسم تبنك هاي فين ملي مهابة فين ميلادا امتا مارين تولي امين تشفي بكني تندي ومولي قلبنا فرحانا عشين طاقتنا لكل وفديتنا بجسمك Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Inġbarna hawnhekk dalgħodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Kemm aħna xogħoltina tajba li nieħdu sehem fl-Ewkaristija li nisimgħu l-kelma tal-Alla. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddiesa ejjew nagħrfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa skont intenzjoni tal-familja Dalli Maintree. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġejt u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħniena. Int li ma tgħidx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox. Jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla jifraħ dejjem il-poplu tiegħek biż-żgħożija mġedda ta' ruħu. Biex kif int sebbaħtna u ferraħtna mill-ġdid bil-grazzja tal-adozzjoni, hekk ukoll b'qalbna qawwija fit-tama nistennew il-jum tal-qawmien mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu siedna riju Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien ma l-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktib tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-folla ta' Filippin għamet kontra Pawlu u Sila. Il-maġistrati ċartulhom ħwejjiġhom u ordnaw li jsawtuhom bil-bsaten. Wara li tawhom xeba sewwa, tafawhom il-ħabs u ta' ordni lill-assis biex iħarishom tajjeb. Kif irċieva ordni bħal din, l-assis tefaħħom il-ħabs il-ġewwanet u għaflilhom saqajhom b'ċib tal-injam. Għal-ħabta ta' nofs il-lejl, Pawlu u Sila bdew jitolbu jfaħru l-Alla bl-innijiet u l-ħabsin jisimgħuhom. F'daqqa waħda sar terremot hekk kbir li s-sisin tal-ħabs teżu. Minnu fih il-bibien kollha nfetħu beraħ u nħal l-irbit ta' kulħadd. Kif l-assist tembaħ u ra il-bibien tal-ħabs miftuħa beraħ, silet is-sejf u kien se jneħħi ħajtu bidejh. Għastħajjel li l-ħabsin kienu ħarbu. Imma Pawlu għajad bleħenolu u qallu, tagħmel ebda ħsara lilek innifsek għax aħna il-koll hawn. L-assis talab id-dawl, daħal jiġri u mried bil-biża' inxteħed f'riġlejn Pawlu u Sila. Imbagħad ħariġhom barra u qalilhom, Sinjuri, x'għandi nagħmel biex insalva? Huma weġbuh, emmen fil-mulej Ġesu u ssalva int u bil-familja tiegħek. U ħabrulu il-kelma tal-mulej lilu il dawk kollha li kienu f'daru. Dak il-ħin stess bil-lejl l-assis ħadhom miegħu, ħaslilhom il-ġrieħi u bla telf ta' żmien tagħmetu u nisu kollha. Imbagħad tellaħħom id-dar tiegħu, għamlilhom mejda u ferraħ man-nies kollha ta' daru talli kien hemmen falla. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjali u ngħidu flimkien,
Alleluja, alleluja, alleluja. Irrodlok ħajr mulej b'qalbi kollha, għaliex inti smajt kliem fommi, quddiem l-Allat irrid nannilek, biċċi fl-art nixteħed quddiem is-santwarju tiegħek flimkien. Irrodlok ħajr għat-tieba bil-fideltà tiegħek, għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek int u Eġibtni, kattalli il-qawwa f'ruħi flimkien. Il-lemenija tiegħek is-salvani, il-mulej iżomm kelmtu miegħi, it-tiba tiegħek mulej tibqa' għal dejjem. La titlaqx emil idejk flimkien. Umu bil-wifqa. Nibatilkom l-ispirtu tal-verità jgħid il-mulej u jwassalkom għal-verità kollha. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Issa sejjer għand dak li bagħtni u ħadd minnkom ma jistaqsini fejn sejjer, imma x'għedtilkom dan qalbkom imtliet bin-niket. Madankollu ngħidilkom is-sewwa jaqblilkom li jiena mmur, għaliex jekk ma mmurx id-difensur ma jiġix għandkom, imma jekk immur nibagħtulkom. U meta huwa jiġi, juri lid-dinja li għandha żball dwar id-dnub, il-ġustizzja u l-ġudizzju. Id-dnub filli huma ma jemmnux fija. Il-ġustizzja filli jien sejjer għand il-missier u intom se tarawni iżjed. Il-ġudizzju filli l-prinċep ta' din id-dinja huwa ġa ikkundannat. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Meta naqraw il-kelma tal-Alla, mhux dejjem tmelsilna. Il-kelma tal-Alla hija dawl, hija għajnuna, hija dawla għal passi tagħna. Imma mhix dejjem ċara, mhix dejjem smut, mhix dejjem ħelwa. Kultant il-kelma tal-Alla twiddibna, kultant il-kelma tal-Alla tikkoreġina bil-qawwi. Ħanaraw ftit il-qari tal-lum għax interessanti ħafna, għavolja diffiċli ftit. L-ewwel lezzjoni li smajna mill-Atti tal-Apostli tippreżentana lil San Pawl li mar Filippi rajna fuq il-bieraħ. L-ewwel darba li mar l-Ewropa. Sissa kien jippriedka l-Asja, tajjeb, u l-bieraħ rajnieh mar Filippi li kienet kolonja Rumana, l-Ewropa. U għedna wkoll li l-bieraħ li Filippi kien hemm ċirkustanzi differenti. Ma kienx hemm il-komunità tal-Lut bħalma kien hemm fl-Asja, ma kienx hemm is-sinagoga bħalma kien isib fl-Asja. Allura San Pawl beda jippriedka lin-nies. Tajjeb, ma fejn ixmara u kien jippriedka u kien hemm Lidja u laqetu. Tajjeb. Illum qed jgħidilna isma' bil-mod mhux kollox plain sailing. Il-folla tal-Filippejn għamet kontra Pawlu u Sila, il-maġistrati ċartulhom ħwejjiġhom u ordnaw li jsawtuhom bil-bsaten. Għaliex? Għaliex San Pawl kemm mess il-kwistjoni tal-flus.
l-sidien ikkritikahom li mhux qed iħallsu tajjeb lill-Elsira. Qegħdin jagħmlu flus minn fuq in-nies, minn fuq l-Elsira. Barra minn hekk il-Filippin kellhom biża' li l-lewt ħajinvadu il-belt tagħhom u ħajħdulhom dak li jgħidulu prożelitiżmu, ħajħdulhom in-nies. Għalhekk din il-persekuzzjoni. U iqumu kontrihom, kontra Pawlu u Sila u jitfgħu mill-ħabs. X'qed jiġri? San Luqa li qed jirrakkonta dawn l-episodji qed jipprova jagħmel dak li jgħidulu paralleliżmu xebħ bejn il-ħidma ta' San Pawl ma' dik ta' San Pietru. Bħalma lil Pietru tefewh il-ħabs, hekk issa lil Pawlu jitfewh il-ħabs. Bħalma Pietru inħeles mill-ħabs f'nofs tal-lejl, hekk jiġri minn Pawlu li jinħeles minħabba t-terremot. Ir-riżultati ikun li l-assis tal-ħabs jikkonverti u l-familja tiegħu. Ara, wara l-maltempata tiġi xi ħaġa sabiħa, jiġi sema ġdid, jiġi ħolqien ġdid, il-konverżjoni ta' dan tal-ħabs. Ħanitkellma fuq il-Vanġelu tal-lum ukoll diffiċli. Qegħdin fl-aħħar ġranet ta' qabel ma tluq ta' Ġesu fis-sema. Jekk il-Bambinarejt nhar il-ħames nibdew in-novena tal-Ispiritu Santu. Ġesu jitla s-sema, ukoll jekk niċċelebraw nhar il-Ħadd, tajjeb jitlu fis-sema tal-Mulej, ma suppost niċċelebraw il-ħames. Tajjeb. U nibdew l-ewwel novena lill-Ispiritu Santu. Ejju, mela qegħdin fl-aħħar ġranet ta' qabel it-tluq tal-Mulej fis-sema. U l-Apostli Ġesu qiegħed jippreparahom għal din it-telqa tiegħu. Fil-ħajja tal-bniedem, fil-ħajja tan-nisrani, jistgħu jiġu momenti meta qisu Alla jistaħbilna. Naħseb jiġri l-kulħadd li Alla jistaħbilna. U dak li qed jgħid Ġesu lill-Apostli, isma' tistaġbux li jiġu momenti meta qisu Alla jistaħba. Għax Alla jilab noli magħna, Alla jilab noli, jaf jilab noli. Kultant jidrilna, kultant ikun qrib tagħna, kważi missuh bidejna. U kultant jistaħbilna, u kultant qisu ma jeżistix. U Ġesu qiegħed jipprepara lill-Apostli għal din l-esperjenza. Jiena sejjer. Ara. Imma taqtawx qalbkom għax ħanibgħatulkom l-Ispiritu Santu. U dan l-aħħar paragrafu huwa tqejl. Tajjeb, ma nafx qed jgħid Ġesu. U meta jiġi l-Ispiritu Santu juri lid-dinja li għandha żball dwar id-dnub, il-ġustizzja u l-ġudizzju. X'inhu qed jgħid Ġesu? Rajt komment sabiħ ħafna jgħid ara fil-passjoni ta' Ġesu. Ġesu sar dnub, ħal kastik, sar dnub għalina. Aħna ġudikajnieh u kkundannajnieh. Il-ġustizzja sparixxiet. Issa ġej l-Ispiritu Santu u ħajjarġa' jtalla l-każ. Ħajappella ngħidu, qisu ħajappella l-qorti. Isma' ara ftit. Id-dinja ħataraf li għandha dnub, il-ġustizzja tinbidel u l-ġudizzju qed isir issa. Mela l-Ispiritu Santu dak li sa jagħmel ħajappella dak li għamilna aħna lil Ġesu fil-passjoni tiegħu. Hemmhekk għamilni ħdub tajnieh il-ħtija, avolja kien ġust, taba bid-dnubiet tagħna, għamilni ħdub,
ħaddimna l-ġustizzja tagħna li kienet inġusta u għamilna l-ġudizzju fuqu ikkundannajnieh. Imma l-Ispiritu ħajappella din il-ġustizzja u ħajurina li aħna għandna d-dub, mhux Ġesu. Li aħna inġusti maħnissew u li l-ġudizzju isir fuqna mhux fuq Ġesu. Ejwa aħna wkoll nitlu f'din l-atmosfera tal-aħħar ġranet ta' Ġesu biex nitolbu ikun preżenti fil-ħajja tagħna f'dak kollu li nagħmlu u nitolbuh nixxenqu għad-dawl tal-Ispiritu Santu. Mulej Ġesu għatina l-Ispiritu tiegħek kemm għandna bżonn l-Ispiritu Santu fil-ħajja tagħna. Nesqu bil-fiduċja lejn il-Missier u nitolbuh jibgħatilna l-Ispirtu tal-verità biex iwassalna għal verità sħiħa aħna u intendu. Xerret fuqna mulej il-grazzja tal-Ispiritu Santu. Ngħidu, xerret fuqna mulej il-grazzja tal-Ispiritu Santu. Biex l-Ispiritu Santu jagħti l-qawwa lill-Knisja fil-ġlieda kontra l-gideb tax-Xitan bl-armi tal-verità tal-Evanġelju nitolbu. Xerret fuqna mulej il-grazzja tal-Ispiritu Santu biex is-soċjetà tiġi mħarsa mill-kriminalità u fl-istess ħin issir ġustizzja ma' min jiżbalja ħalli jerġa' jsir ċittadin onest nitolbu. Biex l-Ispiritu jfarrax lil dawk li għaddejjin minn problemi u ġieħ tal-qalb u jagħtihom tama f'ġejjieni aħjar nitolbu. Biex imqawwijin mill-Ispiritu tal-verità nifilħu nieqfu lil ħażen u naħarbu id-dnub nitolbu. Nitolbu għalina l-koll li qegħdin niċċelebraw l-Ewkaristija għatina mulej l-Ispiritu tiegħek biex nkunu xhieda tal-imħabba u tal-ħnina tiegħek ma' dawk kollha li niltaqgħu magħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej għal dawk kollha li qalulna biex nitolbu għalihom. Jew għednihom it-talb tagħna. Nitolbu b'mod speċjali għal morda kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom u għal dawk li jduru bihom. Nitolbu għal dawk li għaddejjin minn momenti diffiċli fil-ħajja biex ma jagħtux qalbhom imma jitolbu id-dawl tal-Ispiritu Santu nitolbu. Nitolbu għal skont l-intenzjoni tal-familja Dalli Mainthri biex tagħtihom dak kollu li jaħtieġu fir-ruħ u fil-ġisem nitolbu. Nitolbu ukoll għal komunitajiet tagħna, nitolbu b'mod speċjali għat-tfal li bħalissa qegħdin jippreparaw ruħhom għall-ewwel tqarbina u għall-griżma u nitolbu għall-familji tagħhom biex ma jkunux assentej minn dawn is-sagramenti kbar nitolbu. Nitolbuk mulej fl-aħħar nett tal-paċi fid-dinja. Għatina l-paċi tiegħek, kemm għandna bżonn il-paċi tiegħek. Dawwal nitolbuk mulej lill-mexxejja tal-pajjiżej biex jarfu t-toroq tal-paċi u tad-dialogu u mhux tal-gwerra nitolbu. Kemm l-ewwel lezzjoni tal-lum kif ukoll il-Vanġelu jitkellmu fuq il-persekuzzjoni. Il-ħajja mhijiex faċli, speċjalment meta nagħmlu t-tajjeb. Nitolbuk mulej għall-insar li huma persegwitati li għaddejjin minn momenti ta' prova biex jafdaw fil-ħnina tiegħek nitolbu. Għaddisna Missier bil-faraġ tal-Ispiritu tiegħek biex nobdu lil-Ibnek Ġesu ħalli imsoffijin b'demmu niksbu grazzja u sliem bil-kotra u li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Alleluia, alleluia, alleluia.
يردوا لك الجيل. هللويا هللويا هللويا. القتل بلا مولاي مملي هجا، مالو فرتي ترويح نصافي. هللويا هللويا هللويا. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li dawn il-misterji tal-għid iqaqluna dejjem ħalli nroddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem. Bi Kristu siedna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel. U waqt li ntelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina l-qassejs l-altar bil-ħaruf. Għalhekk dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, qaddis, qaddis mulej Alla tal-eżerċit. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan l-misteru tal-fidi jinħabru l-mewt tiegħek mulej għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċekon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omma Alla Marija
ma' San Giuseppe, ma' San George Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Aħfrinna d-dubietna bħalma nafru lil-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġri iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħilsa dejjem midnub u mħalsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi, la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu Kristu, bil-ħidma tal-Ispiritu Santu id-ħajl id-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għad-testijak aħlisni meħtijiet kollha u minn kull ħażn. Żomm dejjem fidejlejn il-kmandamenti tiegħek. Tħallina qatt ninferet minn. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejq. Il-ġisem tal-Kristu jħaresni għal ħajja dejjem. Alla bil-fer inkantaw, Anja taraddi l-ħajr nannu lil-mulej. Ħanersu quddiemu bil-fer winta mafqalbna, ħanannu għalja ġdida lil-sidi s-sema u l-art. Alla bil-fer inkantaw, Anja taraddi l-ħajr nannu lil-mulej.
imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti s-sema u l-ard, Alla kbir mulej int Alla l-għoli, Sultan qawwi, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u tama ġdida. Qaddis, qawwi, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Ejjunu bil-bifa u ngħidu flimkien ir-ringrazzjament wara qalbejn. Ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbalni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallina qatt ninfiret minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġew waħdanek il-qani, biex mal-anġlu bil-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Isma' mulej it-talb tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li biha ċċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u jħejjuna għalena ta' dejjem. Bi Kristu siedna ħanejdu dawk it-tlieta vamarijiet li talbet il-Madonna stess minn dan is-santwarju u nofruhom għal ħtiġijiet tagħna spiritwali u materjali u għal dawk li se niltaqgħu magħhom illum u dawk li qalulna biex nitolbu għalihom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pilu, sultana tal-familja, ħażtek fuqna dejjem żomm, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Ħankantaw flimkien fil-ħlewwa ta' Mejju. Fil-ħlewwa ta' Mejju, tagħna Marija, u kemm idoħlejju dak ismek sabiħ, kemm toħroġ qawwija dil-kelma minn qalbna, bit-tama li taħalbna jagħtik l-akbar ġieħ. Jintlaxqa tas-sema ix-xemx tal-ħolqien, jintlom ta' min ħalqek bik mimli kull żmien. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.